Il-ftehim li jħoll il-kumpanija involuta fil-bini ta' Mater Dei minn ċerti responsabiltajiet kellu l-approvazzjoni tal-Kabinett Nazzjonalista. Iżda x-Shadow Minister għas-Saħħa Claudette Buttigieg qalet li ma kinitx tiffirmah. Buttigieg qalet dan fil-programm Reporter li fost oħrajn iddiskuta r-rapport dwar il-materjal inferjuri f'Mater Dei. Kont Ministru tas-Saħħa, kont tiffirma waiver bħal di? Jiena personalment le. Imma ma kellix naħbi. Sa issa mhux magħruf x'ridet tfisser b'din id-dikjarazzjoni, anke għax involuti fin-negozjati tal-ftehim kien hemm il-perit Paul Camilleri, prim kuġin ta' Lawrence Gonzi, u Brian St. John, il-mażul ta' Simon Busuttil bħala kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess ħin Buttigieg attakkat ir-rekord tal-Gvern fil-qasam tas-saħħa, xi ħaġa li reaġixxa li għall-Ministru Konrad Mizzi. Għaliex bdejna sptar żgħir wisq, għaliex bdejtu sptar bil-konkrit imnellaħ li ma stajniex nagħmlu l-expansion mal-ol kif suppost, the Nationalist Party is accountable for this. We are sorting your mess. Id-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg bħal midja tal-Partit Nazzjonalista attakkat ukoll l-imħallef li qed imexxi l-inkjesta indipendenti u akkużatu b'kunflitt ta' interess. B'reazzjoni għal dan il-Gvern qal li l-Oppożizzjoni tinsab f'paniku u qed tibża minn dan l-iskandlu u għalhekk l-isforz dan il-paniku l-Oppożizzjoni reġgħet infexxet f'attakk fuq il-ġudikatura. L-istqarrija komplet tgħid li jkun ferm li jekk il-kap tal-Oppożizzjoni jara li tingħat il-verità lil poplu Malti milli jipprova jinħeba wara attakki personali fuq membri rispettati tal-ġudikatura li nħattru minn gvern li kien jagħmel parti minnu huwa stess.